Preparamenti intensivi, eċitament u talent bla limitu. Dawn huma l-ingredjenti ewlenin tal-produzzjoni spettakolari Oliver Junior li se tittella mill-istudenti tal-iskola medja u sekondarja tal-kulleġġ ta' Għawdex. B'każ ta' 75 student din il-produzzjoni hija prova ċara tal-potenzjal u d-dedikazzjoni tal-istudenti f'dan il-kulleġġ. Dan il-musical li ġie liċenzjat minn Music Theatre International għandu direzzjoni artistika ta' Jamie Camilleri. Il-pubbliku għandu l-opportunità jara din il-produzzjoni mill-aqwa fit-Teatru Oratorju Don Bosco fir-Raba ta' Għawdex f'żewġ okkażjonijiet fl-14 ta' Marzu fis-7:30 ta' filgħaxija u fis-16 ta' Marzu fis-2:30 ta' wara nofsinhar. Mawa News id-direttur artistiku qal li dan huwa avveniment li żgur ma tistax titilfu. Nistgħu ngħidu li hemm talent kbir minn ġewwa Għawdex, talent minn ġewwa l-middle school u talent minn ġewwa s-secondary school. Sfidi dejjem insibu għaliex mhijiex xi ħaġa faċli biex taqgħad dawk it-tfal kollha. Biċċa minnhom huma atturi li jistgħu stabbiliti ġewwa Għawdex għal folja għadhom żgħar, u biċċa minnhom huma atturi ġodda li jidu peċir bihom għax ikun hemm dejjem talent ġdid. Il-biljetti jistgħu jinxtraw mill-iskola medja jew sekondarja fir-Raba ta' Għawdex jew permezz ta' messaġġ fuq 7920 2169.